Il-ftehim li għamel Gvern Laburista ma' Vitals Global Healthcare biex imexxi 3 sptarijiet pubbliċi falla wara biss sentejn u dan huwa xhieda ċara ta' gvern inkompetenti li ma jiddejaqx jagħmel kapriċċi bi proprjetajiet tal-poplu għad-detriment tal-poplu. Il-gvern jimpurtah biss illi tal-qalba jibqgħu sejrin tajjeb. Hekk stqarr il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija wara li kmieni filgħodu ħarġet l-aħbar illi l-proġett Vitals falla. Il-Partit Nazzjonalista qal li dan id-deal se joħloq inċertezza fost il-ħaddiema tal-isptarijiet kif ukoll qalb il-pazjenti. Dan il-fjask jagħti raġun lil Partit Nazzjonalista illi mill-bidu nett insista li s-settur tas-saħħa huwa importanti wisq biex jitħalla f'idejn kumpanija benefiċjarji moħbija u mingħajr ebda esperjenza fis-settur. Net News prova jistaqsi lill-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne x'jaħseb dwar il-fatt illi il-VGH sfaxxat. Iżda hu evita milli jwieġeb għal biss illi l-unions ġew infurmati. Fi briefing mingħajr kameras għal ġurnalisti, Fearne qal li l-ftehim ma' Stewart ġie ffirmat l-4 fid-9:30 ta' bil-lejl. Preżenti f'Malta kien hawn il-President tal-Kumpanija Amerikana. Chris Fearne sostna li l-perjodu ta' tranzizzjoni mill-VGH għal kumpanija l-ġdida se jibda minn Jannar. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija tiegħu fakkar li l-Gvern Laburista kien daħal fi ftehim miżmum mistur ma' VGH biex jipprivatizza l-Isptar St. Luke's, l-Isptar Keringrek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan il-ftehim se jiswa il fuq minn 2.1 biljun euro mit-taxxi tan-nies u se jibqa' fis-seħħ anke mal-kumpanija l-ġdida.